L-informazzjoni li ngħatat lili li Bernard Gregg kien ilu snin ma jħallas it-taxxa ingħatat minn sors ġewwa l-Partit Nazzjonalista. Dik l-informazzjoni li nirċevejt għamilt id-dmir li kelli nagħmel u għaddejta lil Marvin Gertie. Jiena informajtu b'dak li ġejt informat minn ġo sors fil-Partit Nazzjonalista. Ma tlekx li ddiskut, għatlek informajtu b'dak li jien ġejt informat bih. Kif kelli jiena informajt lil Marvin Gertie b'dak li ġejt informat bih dwar il-fatt li Bernard Gregg kien ilu snin ma jħallas taxxa minn ġo sors fil-Partit Nazzjonalista. Kont ċar ħafna fir-risposta tiegħi. Politikament korrett li tiddiskuss dawn l-affarijiet fuq avversarju politiku tiegħek? Ma tlekx li għamilt. Huwa dover ta' kull ċittadin li jekk jara li hemm nuqqas biksur tal-liġijiet tal-pajjiż jinforma lill-awtoritajiet. U ma nifhimx ħaġa oħra ta' qisu f'daqqa waħda l-istorja hija li qed jiġi ġustifikat il-fatt li għandna kap tal-oppożizzjoni li għamel snin ma jħallas it-taxxa tiegħu u li ħallas it-taxxa biss fil-mument li ġie biex jikkontesta l-kariga ta' kap tal-oppożizzjoni. F'daqqa waħda jisu sens ta' fejn għandha tkun il-vera storja qed tippruvaw iddawruh ta' taħt fuq jiddispjaċini.